In-numru ta' turisti li żaru lil pajjiżna fi frar ta' din is-sena żdiedu b'16.5%, dan meta mqabbel mal-istess xahar is-sena l-oħra. Statistika pubblikata mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika wriet li fi frar li għadda l-ammont ta' turisti li rifsu qartna kienu kważi 146,000. Il-biċċa l-kbira tat-turisti li żaru pajjiżna għamlu dan bħala btala. Fil-fatt kważi 125,000 ruħ ġew f'Malta l-btala filwaqt li ftit aktar minn 15,000 ruħ ġew mawra f'pajjiżna fuq xogħol. Il-biċċa l-kbira tat-turisti kienu jgħoddu bejn il-25 u l-44 sena. Aktar minn terz tat-turisti kienu ġejjin mill-Italja u r-Renju Unit. Żdiedu wkoll in-numru tal-jiem imqatta mit-turisti. Fil-fatt in-numru tal-jieli matul ix-xahar ta' frar qabżut minn 150,000 li fissret żieda ta' 10.1% meta mqabbel ma' frar tal-2019. Aktar minn 60% tat-turisti għadu fil-lukandi. Dan apparti li l-NSO spjega li żdiedet b'mod qawwi in-nefqa tat-turisti. Fi frar ta' din is-sena din laħqet kważi 87 miljun euro li fissret 22% aktar minn frar tas-sena l-oħra. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.